Ix-xiri ta' proprjetajiet fl-Ewropa huwa aktar għali mill-lider mal-ewwel daqqatajn, kif minn barra l-prezz innifsu sidin ġodda ħafna drabi jispiċċaw iħallsu diversi taxxi tul il-ħajja kollha tal-investiment, anke jekk dawn ivarjaw ħafna minn pajjiż għal ieħor. Studju tal-Global Property Guide li għadu kemm ġie ppubblikat juri li fost il-piżijiet li jridu jġorru persuni fil-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea jinkludu it-taxxa fuq ix-xiri u fuq il-profitt fuq il-beħ, taxxa annwali fuq il-proprjetà u taxxa jekk din tinkera. Ċipru u Malta jispikkaw fil-lista tal-pajjiżi bħala l-inqas li jimponu taxxi fuq iċ-ċittadini tagħhom jew kull min jiddeċiedi li jixtri proprjetà fihom. Dan għax bid-differenza ta' oħrajn ma jimponu l-ebda taxxa annwali fuq investiment simili, waqt li residenti fil-maġġoranza tal-pajjiżi fl-Unjoni Ewropea obbligati jħallsu dan il-piż żejjed. Dan ukoll jikkontribwixxi biex ir-rata ta' sidin ta' djarhom fl-Ewropa ibbaxxa mqabbla ma' ta' pajjiżna fejn ukoll jiġi offrut fost l-aqwa appoġġ finanzjarju lil dawk li jridu jixtru l-proprjetà tagħhom grazzi għan numru ta' skemi mill-Awtorità tad-Djar. Sa dan it-tant l-istudju internazzjonali jsemmi lil Belġju fost l-aktar pajjiżi fejn il-piż fuq il-proprjetà u mola smewiet. Hawn xerrejja jridu jħallsu sa 12.5% taxxa fuq ix-xiri waqt li dawk li jikru l-proprjetà tagħhom ukoll jridu jħallsu fost l-ogħla rati ta' taxxa fuq id-dħul. Pajjiżi bħad Danimarka, l-Ġermanja u l-Greċja wkoll japplikaw piż fiskali qawwi fuq sidin ta' proprjetà differenti minn pajjiżna. Fid-Danimarka pereżempju t-taxxa fuq il-profitt mill-beħ tal-proprjetà tista' taqbeż il-50%. Malta ma tapplika l-ebda taxxa fuq il-profitt innifsu, iżda minflok timponi ħlas fiss ta' 8% fuq il-prezz bħala taxxa ta' trasferiment li f'ċerti każi wkoll tinżel għal 5% jekk il-proprjetà tinbieħ fi żmien 5 snin u s-sit ma jkunx negozjant tal-proprjetà. Dan minn barra eżenzjonijiet fuq il-final withholding tax bħal f'każi ta' divorzju u jekk il-proprjetà tkun ir-residenza prinċipali tal-bejjieħ għal mill-inqas 3 snin qabel. L-istudju dettaljat tal-Global Property Guide jikkonkludi li meta jitqisu t-taxxi kollha relatati, Malta u Ċipru jibqgħu l-pajjiżi bl-anqas piż fiskali fis-suq tal-proprjetà fl-Ewropa kollha.